Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Insellmilkom tfal kif intom, kemm qed nieħu gost nerġa' narakom. Isma' tridu tilagħbu logħba miegħi? M'hawnx tfalkom intom tajjeb mela, ara tlaqna. Ser tagħmlu bħali. Kif nagħmel jien għamlu intom. Lesti? Ara ġej, tlaqna. Ollu jdejkom il-fuq. Tajjeb, ek, m'hawnx bħalkom. Issa, niżlu jdejkom l-isfel. Tajjeb ferm, wow! U issa, xejru jdejkom, lawnu lem, tajjeb proset tal-aħħar, ċabċbu bidejkom tfal. Proset ħafna kemm tobdu u tafu x'għamilna? Labna logħba billi użajna idejna dawn nara l-ewwel id u t-tieni id. Dawn idejja. U tafu biex tibda l-kelma idejna b'littra I. Kos litra I, aħna għadna lanqas sibnija litra I. Ħansejjaħ il-Zizi ħalli tgħinha nfittxuha daqsxejn. Oj! Zizi, ejni naqra jekk jogħġbok. Ita idejn, ita ilma, ta' isfar il-laħwa, kemm hawn kliem jibda b'littra I. U litra I veru faċli biex nikdbuha mhux veru tfal. Ara ħanurikom, anzi, ejja nagħmluha flimkien. Ħanibda minn x'imkien fin-nofs hekk ara. Ninżel linja dritta l-isfel, isfel, u mbagħad nagħmlilha tikka żgħira u ħelwa fuq rasa. Kemm ħelwa. Linja u tikka, dak kollox, dik hija litra I. Proset! Illum Zizi għandha idea tajba għal logħba ħelwa ħafna. Intom tridu tilagħbu ma' Zizi tfal. Mela, ara ġej. Zizi se turina 3 affarijiet u aħna rridu naqtaw liema minnhom jibdew b'littra I. Jekk hux l-ewwel wieħed, it-tieni wieħed jew it-tielet wieħed. Urina x'hemm Zizi. Tafu x'jisimhom dawn l-annimali tfal. Dawn huma 3 annimali li jgħixu fis-selvaġġ. Biex tgħinha ftit, Zizi se semmalna l-ħoss li jagħmlu. Ejjew nisimgħu l-ewwel wieħed. U t-tieni wieħed. U l-aħħar waħda. Araftu dawn l-annimali tfal. Ejja ngħidu x'jisimhom. L-ewwel waħda hija xadina. Xa-di-na. Xadina tibda b'littra I. Le, xadina ma tibdiex b'littra I. U mbagħad għandna din fit-tarf ieħor. Din ngħidula tigra. Tigra. Tigra wkoll ma tibdiex b'littra I. U tan-nofs. Tan-nofs huwa ipoppotamu. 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 U waraw ftit tfal. Ipoppotamu tibda b'littra I. Proset tassew. Ittra. Ikel. Ilma. Injam. Ejjew tfal, inġabru ftit.
ħansiru nafu ftit aktar lil xulxin. Jien meme u nħobb il-ġim, f'ġirja nħobb li ġi qudiem. Jiena ġiġi u bla kwiet, naf ħafna affarijiet. Jiena tetu ftit nebbix, tarġa żgur ma naraħix. Jiena kika nistħi ftit, bl-arti ngħid li rrid. Jiena baba ma jkun qatt li m'hemm xikel għal kulħadd. Jiena nunu daxxin kwiet, naf ħafna għanjiet. Jiena zizi nex frazzett, għandi rota mizbiħlet. Issa għatlek jien min jien, inkantaw flimkien. idejn, idejn, ittra, ittra, isfar, isfar, idejn, idejn, ittra, ittra, isfar, isfar. Ħanara ftita tkom x'tiftakru kif nikdbuha litra I. Ara ġej, flimkien, mela, nibda minn ximkien fin-nofs, ninżel daqsxejn l-isfel, u mbagħad tikka ħelwa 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 fuq rasa, pop. U dik hija litra I. Proset ħafna tfal, narakom, ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna, imma llum ser ngħidu ċaw.